L-Awtorità Maltija tat-Turiżmu qed timmira li fi żmien 10 snin 40% tat-turisti li jżuru Malta ikunu ġejjin minn pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea. Dan wara li fl-aħħar snin kien hemm żieda sostanzjali fis-swieq mhux Ewropej, partikolarment wara l-Brexit. Bil-viżitaturi minn dawn il-pajjiżi issa jammontaw għal madwar 35% tal-waslit kollha. Dan qalu il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Carlo Micallef waqt il-programm VOVA. Fl-istess ġimgħa li rat l-ewwel ajruplan minn New York jinżel fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta permezz tal-ewwel titjira diretta operata minn Delta Airlines. Is-Sur Micallef spjega li meta rotta ġdida tkun suċċess tiftaħ il-bibien għal aktar opportunitajiet ta' konnettività ma' swieq oħra. Qegħdin naraw opportunità mill-istess suq Nord Amerikan, jista' jkun fl-Amerika stess jew il-Kanada, u qegħdin naħdmu wkoll fuq l-Asja. Spjega li d-diversifikazzjoni ta' swieq hija kruċjali biex Malta ma tkunx tiddependi biss fuq l-Ewropa. Żied li f'dan il-kuntest għaddejjin diskussjonijiet ma' diversi pajjiżi fosthom iċ-Ċina għalkemm il-proċess jibqa' sfida minħabba l-ħtieġa tal-viża Schengen. L-Amerikani jistgħu jaqbdu jiġu hawnhekk l-istess bħal nies mill-Latin Amerika, bħal Brażil, bħal Arġentina, bħal Mexico, dawn huma swieq illi jistgħu jiġu mingħajr viża. Għandek il-Ġapan u l-Korea fejn qegħdin nafsu ħafna, għandek l-Awstralja qegħdin nafsu ħafna, però l-Indja u ċ-Ċina għad hemm bżonn ix-Schengen viża. Carlo Micallef sostna li s-suċċess ta' rotta diretta ma' New York qed jinħass mill-industrija turistika kollha u dan ikkonfermah il-Kap Eżekuttiv tal-MHRA Andrew Agius Muscat. Fej diħlu l-membership tagħna fejtu l-hotels u restaurants hemm feel good factor kbira, hemm meta titkellem magħhom fej qabel konna nitkellmu u nifukaw fuq kemm żidna fuq is-sena ta' qabel. Iktar ma domx jitkellmu biss fuq in-numru, imma qegħdin nitkellmu issa looking forward għat-tip ta' żvilupp issa li għandna tal-connection mal-Amerika. Il-Kap Eżekuttiv tal-MHRA jinnota kif il-Belt ta' New York hija waħda mill-akbar ċentri finanzjarji fid-dinja u rotta diretta ma' Malta qed toħloq opportunitajiet ġodda s-settur finanzjarju u dak tan-negozju wkoll. Semma wkoll il-potenzjal li Malta tattira aktar konferenzi internazzjonali fix-xhur tax-xitwa. Il-tip ta' klient li jistgħu jiġu l-konferenzi huwa dak li jipprova jsib id-direct connectivity. Meta inti kollu grupp ta' nies u ħatoqgħod tagħmel ħafna connections dak li jkun jgħidlek ġej komplikata wisq, ħadd iġini għalja wisq u jfittex destinazzjoni li jkollha direct connectivity. Mela hemmhekk ukoll issa permezz bis-saħħa ta' din id-direct connectivity ma' New York fejn għandek corporates kbar, tajjeb ftaħna wkoll opportunitajiet ġodda biex inkomplu nsaħħu ix-shoulder melts tagħna b'turiżmu ta' kwalità. Iż-żewġ kapijiet eżekuttivi qablu li fil-waqt li Malta tkompli ssaħħaħ il-pożizzjoni tagħha bħala destinazzjoni internazzjonali kompetittiva fost il-prijoritajiet ewlenin li għandhom jibqgħu fuq l-aġenda nazzjonali hemm infurzar aktar b'saħħtu u l-indafa pubblika.